قبلهم على اليد. نسلملكم سنيوري ما تلعب التشيس. ليس اوف تا مالتا تشارلز جاي شكله ايه ليس اوف فوقش شنو نكوتا انكوتا تشبو قال نكوتا بيرت ويهور كم مصابيح تربي كلب وعطوس اما وقفنا يصبح اللي كيخو انا بوتفال وكل اشياء ملمسيرين انت فاهم؟ اما هو انكوتا اللي dak nibqgħu nsejrin hekk. Il-Maltin anke jien nkwetat fejn ħajspiċċaw u anke reġgħu ħanispiċċaw xi ħaġa li nagħmlu san. Fiha x'tomod, Fiha x'tomod, fiha ħammur fejn dawk il-kontribut diġà tawh għax kienu Skużawna tal-istorbju imma bil-fors hija tal-qroq u hawnhekk fil-padiljon ta' dal-qroq illum għaw attività importanti ħafna l-anzjani tagħna għaliex għandhom l-Sports Day. Fil-fatt se taraw ħafna minn nisa li normalment narawhom fid-day centers tagħhom illum qegħdin miġburin hawnhekk. F'wiċċ dawk li jgħidu li l-isport hija taż-żgħar biss. Inti sparajt? Sparajt ma l-qattix. Ma l-qattxej? Wejja, erġa' prova, erġa' prova. Ejja, ħanġiblek il-lak. Tajba! Tajba! Għadek hemm! Għadek hemm, proset! Misli naqaw, għallak, le l-patata tibmil, Is-sara kif ħaddaħħala, mo. Mor, daħlet. Tajib, nirpulhom qegħdin ta' Nirpulhom? U kif tkun taf, għax ma nistax nifhimallhom ma kif taf. Żiżaq kollha naħħatahom qegħdin. Mela. Ejjom, ifqaħħom. Tagħmel sport int? Nagħmel. Dejjem? L-exercises id-darba. Importanti. U vera jżommok għaddejja. Viva taż-żurriq! U tal-belt u għal insomma, viva l-anzjani kollha. X'inhu jagħmel is-sur Anċilleri din il-ġimgħa niżel fl-inħawi taż-żejtun mill-istajt nifhemu kellu ħassa f'idejh. Naraw x'ħawwa. Sinjuri, ħinkomplu bil-missjoni tiegħi li fis-sajf nagħmlu ir-revision u bħalissa għandi x'inidi ħassa li ħanamlu huwa ħanaraw il-Maltin jafu x'l-idjom u li għandhom x'jaqsmu mal-ħassa. Tlaqna, di xini f'idejja? ħassa. Tini idjoma jew qawl bil-ħassa. Ma nafx Maltina. Kif ma tafx Malti? Mela morsa il-ħass tal-marsa, mo. Inti taf xi ħaġa bil-ħassa? Le. Mo raqsab. What is this? X'inhi di? Ħassa. Brava. Taf tgħidli xi idjoma xi qawl xi ħaġa li ngħidu dwar il-ħass bil-Malti? Kwita isek ħassa. Brava, sinjura. Ħantik werqa ħassa, għax mallum għandi stars, Għax noħlom bija. Toħlom bija. Di xini ta' idejja. Mux ħassa. Għaj li idjoma jew qawl bil-ħass. Isek ħassa. Isek ħassa tfisser? Ma tiċċaqla xu. Bravo, u ħassa. U minn għandek għandi bżonn idjoma jew qawl li jidħal il-kelma ħassa. Naf waħda ma mhix. Jgħawdek li tħallat. Ejwa. Tħantik waħda, u biċċa ħassa. Il-kelma ħassa, meta nitkellmu, fiex indaħluha, kif nużawha? Morsa il-ħass tal-marsa. Brava, għandek xi oħra? Inkella nista' ngħidlek u nagħlqu biha tħallatx il-ħass. Mal-bas. Diki, brava, għandek ħassa. U da kollha anzi, hu. Żomma għalik from the heart. Għattajlek ma taqafx titgħallem sal-aħħar momenti tal-programm tibqa' titgħallem speċjalment fuq il-Malti, Veru, eżempju jien ħassejta. X'ħassejt? Int ħassejta? Xi ħassejt? Immu mbagħad
ħassa. Xiex, ħass. ħassa.